L-4 l-Uffiċċju tal-Prim Ministru ħabbar fi stqarrija numru ta' tibdiliet fil-Kabinett tal-Ministri bilan li tiġi ikkonsolidata il-ħidma fil-qasam tal-artijiet mal-preservazzjoni tal-wirt nazzjonali u ħtiġijiet varji tal-Kunsilli Lokali. Il-Ministru Owen Bonnici qed jassumi wkoll ir-responsabbiltà tal-Awtorità tal-Artijiet bħala il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali. Dan filwaqt li s-Segretarju Parlamentari Alison Zarafaċivelli se tibqa' taqdi ir-responsabiltajiet tagħha f'dan il-Ministeru, jiġifieri dak ta' Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali. Il-Ministru Stefan Zrinzo Azzopardi issa se jkun responsabbli mill-fondi Ewropej u l-implementazzjoni tal-programm elettorali. Fl-aħħar żmien il-fondi Ewropej kienu taħt ir-responsabilità tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà u x-Xogħol Byron Camilleri se jkun ukoll responsabbli mill-Fond għall-Iżvilupp Nazzjonali u Soċjali l-NDSF. Minn barra hekk, is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul sieħu f'idejh l-Awtorità Maltija għall-Kompetizzjoni u l-Affarijiet tal-Konsumatur l-MCCAA minn barra dak tad-Dialogu Soċjali. Sadan it-tant, l-Uffiċċju tas-Segretarju Permanenti Ewlieni ħabbar li Carlos Tabone se jibda jservi bħala Segretarju Permanenti fih dan l-Uffiċċju tal-Prim Ministru, filwaqt li Jonathan Vassallo se jservi bħala Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru għall-Fondi Ewropej.